Malta għal darb'oħra reġgħet ikklassifikat fl-ewwel post fl-indiċi interim ta' ILGA Europe għal protezzjoni u drittijiet umani ta' persuni LGBTIQ. L-indiċi jikklassifikaw id-49 pajjiż Ewropew skont il-liġijiet u l-politika li taffettwa l-persuni LGBTIQ u jieħdu kont ta' bosta kriterji bħall-ugwaljanza, problemi fil-familja u l-libertà tal-espressjoni fost l-oħrajn. Hawnhekk Malta kisbet l-ewwel post punteġġ ta' kważi 93.8%. Id-distak bejn Malta u d-Danimarka li ġiet fit-tieni post huwa notevoli hekk kif il-punteġġ għal dan il-pajjiż Skandinavu huwa ta' 15% inqas minn pajjiżna. Ir-rapport dwar Malta innota wkoll kif l-Uffiċċju tal-Istatistika Malti l-NSO għall-ewwel darba ħarġet ċifri dwar l-orjentazzjoni sessuali u l-identità tal-ġeneru fl-aħħar ċensiment. ILGA Europe innotat ukoll l-intervent tal-membru parlamentari Ewropew Cyrus Ingerer li fil-Parlament Ewropew ressaq riżoluzzjoni biex l-Ewropa tiddikjara li l-anfisha bħala LGBTIQ Freedom Zone. Dan wara attakki fuq il-komunità LGBTIQ fl-Ungerija u fil-Polonja. Dan ir-riżultat ferm pożittiv għal Malta wasal f'kuntest fejn f'bosta pajjiżi Ewropej żdiedet ir-retorika politika kontra l-komunità LGBTIQ kif ukoll esperjenzaw żieda f'każijiet ta' diskors ta' mibeda fil-konfront ta' nies LGBTIQ.